Il-kredu tal-Apostli. Jiena nemmen f'Alla, il-missilli jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu, ibnu wieħed Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marja Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, miet u difnuh, mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-missilli jista' kollox, minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, il-Knisja mqazza Kattolika, ix-xirka tal-qaddisin, il-maħfra tad-dnubiet, il-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen.